L-aqwa portu destinazzjoni fil-Mediterran dan it-titlu moti fi Spanja marant il-Valletta Cruise Port. Il-Cruise Excellence Awards jirrikonoxxu l-protagonisti fl-industrija tal-cruise liners. Rebbieħa jiġu skrutinizzati fi 13 il-kategorija. Il-premji ngħataw ukoll skont riżultati ta' sondaġġ li sar fost passiġġieri s-sena li għaddiet. Mal-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port, Stephen Xwiereb, tkellimna dwar it-tip ta' passiġġieri li qed jiġu hawn Malta. L-iktar klijenti li jiġu għandna klient Ġermaniż, klient Taljan u klient Spanjol, ovvjament bażikament l-iktar li għandna huma passiġġieri Ewropej. Però dawn il-passiġġieri ħallew Malta sena l-oħra minn studji li aħna li għamilna ma' 9 miljun euro fl-ekonomija tal-pajjiż. Xwiereb spjega li peress li bħalissa sforzi s-sitwazzjoni politika it-Tunezija tinsab magħluqa għal cruise liners, ħafna cruise liners qed janżlu Malta bħala parti mill-itinerarju tagħhom. Ifimni għal din is-sena naħseb li ħanilħu 700,000 passiġġier li ħatkun sena oħra rekord, so nisperaw li nilħuha. Il-prospetti għal 2017 jidru li ħajkunu tajbin ukoll. Aħna dejjem naħdmu b'sentejn bil-qudiem bħala bookings, ġifieri u għas-sena 2017 jidru li l-prospetti huma tajbin ukoll. Kull ma jmur qed tiżdied il-popolarità ta' Malta bħala port u destinazzjoni. Vapuri dejjem qegħdin jikbru fid-daqs tagħhom, allura ovvjament iridu naħsbu għall-futur. Aħna nafu bil-qudiem diġà li bejn l-2016 u l-2022 ħajkun hemm għal 40 vapur ġdid fis-suq li kollha ħajkunu ta' daqs ta' 300 metru l fuq. U dan iġib miegħu ħtieġa ta' aktar investiment. Bħalissa ninnegozjaw xi ħaġa interessanti għal 2017 li forsi nħabbru aktar il qudiem. Però naħseb minn naħa tagħna li huwa żgur li ħajsir żvilupp fuq Pinto 4 and 5 wieħed mill-mollijiet prinċipali tagħna biex ikun jista' jakkomoda l-vapuri ta' 300 metru l fuq. U għandna proġett interessanti li qed niddiskutu mal-Gvern li forsi aktar il qudiem inkun nistgħu nħabbruh biex nestendu l-mollijiet. L-aħħar statistika turi li s-sena li għaddiet l-ammont ta' passiġġieri li ġew pajjiżna bi cruise liners żdied bi 30% fuq is-sena ta' qabel. Is-settur tal-cruises f'Malta evolva biex illum għandek vapuri li ta' kull ġimgħa jibdew u jispiċċaw it-traġitt tagħhom hawn Malta.